Ebda soluzzjoni għas-sitwazzjoni prekarja li żvolġiet fl-aħħar sigħat fl-isptar Mater Dei. It-tlieta filgħodu stess kien hemm 50 pazjent jistennew fuq stretchers fil-kuriduri tad-Dipartiment tal-Emerġenza u 24 pazjent f'Area 2, żona li suppost tilqa' fiha massimu ta' 6 pazjenti. Fl-ITU ukoll hemm nuqqas ta' sodod bir-riżultat li persuna fi stat tant vulnerabbli tispiċċa titħalla fir-recovery room. Mary Louise Colero Preca qalet li din hija sitwazzjoni gravissima li l-Gvern lanqas biss qed jirrikonoxxiha. Saħqet li l-Gvern ta' Gonzipien qed jimxi bis-sistema ta' management by crisis. Filwaqt li esprimiet apprezzament għall-isforz tal-infermiera u l-care workers li jaħdmu b'nuqqas ta' faċilitajiet, Colero Preca qalet li dak li suppost kellu jkun sptar state of the art spiċċa f'sitwazzjoni tal-biki. Mary Louise Colero Preca appellat lill Ministru tas-Saħħa Joe Cassar biex ma jibqax iwiegħed fl-arja iżda juri lill-poplu x'se jkunu s-soluzzjonijiet. Dak li qed jiġri fl-Isptar Mater Dei bin-nies fil-kuruturi u fl-Area 2, jiġifieri mhumiex qegħdin f'Swali, dak huwa rifless kollu tal-falliment sħiħ fil-qasam tas-saħħa min-naħa tal-Gvern Nazzjonalista. Il-Gvern Nazzjonalista jrid jieqaf jitħaq bin-nies, għandu jgħidilhom il-verità u jibda bis-serjetà jittekkil daw il-problemi serji. Il-kelliema Laburista rreferit ukoll għar-riforma tal-kura primarja, fakret kif l-aħħar budget il-Gvern qal li se jsaħħaħ iċ-ċentri tas-saħħa meta kien l-istess Gvern Nazzjonalista li żar Mom.